12 miljun euro se jkunu investiti fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Dan bil-bini ta' Kwartieri Ġodda f'Ħalfar, Ċentru tat-Tifi tan-Nar f'Santa Venera, stazzjon f'Dellimara u stazzjoni ieħor fil-Furjana. Il-bini ta' dawn il-faċilitajiet se jkun lest f'4 snin. Ta' dawn it-dettalji l-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Karmelo Abela f'okkażjoni fejn kienu ppreżentati wkoll 6 vetturi tat-Tifi tan-Nar ġodda li se jibdew jintużaw fil-ġimgħat li ġejjin. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla qal li kien ilu jinħass il-bżonn ta' dan l-investiment, b'mod partikolari il-bini ta' stazzjonijiet oħra. Dan biex iktar ħaddiema u vetturi jkunu mifruxa mal-pajjiż kollu biex jonqos il-ħin li dawn jieħdu biex jaslu fuq il-post. Daħħajnuna ħafna, hemm bżonn li tad-dipartiment isaħħaħ l-infrastruttura tiegħu, hemm bżonn li jkollu fire stations moderni biex ikun jista' jilħaq standards Ewropej. Ħajjnuna ħafna, speċjalment Santa Venera li ħajkun fiċ-ċentru ta' Malta ħajilħaq postijiet kbar. Il-Ministru Karmelo Abela qal li dan huwa investiment kbir li sar fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili anki f'dawn l-aħħar 4 snin. Qabel kien ilu ma jsir investiment ta' snin twal u d-Dipartiment kien tħalla mitluq. Training grounds ġewwa Ħalfar li diġà għandna l-art allokata, kif ukoll headquarters ġodda li llum jinsabu ġewwa ta' Kandja per huma headquarters żgħar li ma jilqgħux għal bżonnijiet tal-lum u ta' anki fid-dawl li l-Dipartiment issa għandu funzjonijiet ġodda anke bil-liġi u Abela qal ukoll li se jinfetaħ reklutaġġ għal membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll għal volontira din is-sena, dan sabiex jissaħħaħ ir-riżors uman.